Il-kisbiet tal-persuni LGBTIQ f'pajjiżna issa huma ddokumentati fi ktieb ġdid bl-isem ta' A Seat at the Table, ippubblikat mill-Malta Gay Rights Movement. Dan il-proġett iffinanzjat mill-iskema ta' proġetti għal organizzazzjonijiet volontarji jitfa' dawl fuq il-moviment tal-komunità LGBTIQ f'pajjiżna li wassal biex is-soċjetà Maltija tkun verament waħda ugwali. L-awtur tal-ktieb Simon Bartolow fisser il-kisbiet li jagħmel pajjiżna bħala uniċi u proattivi. Qal li meta ra li pajjiżi oħra kienu qed jiġu mħeġġa jimxu fuq il-passi ta' Malta, bħala kittieb ħass il-bżonn li jkunu li jiddokumenta l-istorja. U rrimarka li t-titlu tal-ktieb jispjega b'mod preċiż il-kisbiet tal-komunità LGBTIQ f'pajjiżna. Inħoss li l-siġġiet madwar il-mejda huma ta' tipi ta' nies differenti u li sissa il-nies LGBTIQ ma kellhomx siġġu ugwali bħall-oħrajn u issa fl-aħħar, speċjalment mill-Marriage Equality tal-2017, għandhom post li huwa ugwali mal-bqija tal-popolazzjoni. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li permezz tar-riformi kbar li saru f'pajjiżna fl-aħħar snin inbidlet il-kultura u ngħatat il-libertà tal-imħabba lil kulħadd. Dr. Muscat qal li pajjiżna jinsab qrib kisba oħra permezz tal-bidla fil-liġi tal-IVF li se tkompli żżid it-tama li aktar persuni isiru ġenituri. Is-Segretarju Parlamentari għall-Għaqdiet Volontarji Clifton Grima qal li l-moviment LGBTIQ reġa' ġie minn ta' quddiem fl-iskema tal-proġetti għal din is-sena. Il-Ministru għall-Affarijiet Ewropej u l-Ugwaljanza Helena Dalli saħqet li r-riformi jeħtieġ li jaqgħu jsiru b'mod maġġel biex bekk kif qal il-Prim Ministru Joseph Muscat dan il-ktieb ma jkunx mitmum iżda jkun fadallu ħafna iktar kapitli ta' suċċessi x'jinkitbu.